Persuna li mhix ċittadina Maltija u lanqas Ewropea, skont il-liġi Maltija, jekk m'għandekx liċenzja Ewropea, ma tistax issuq keb, iżda tista' ssuq tal-linja jew coach. F'kelma oħra, fil-liġi Maltija hemm anomalija hekk kif il-liċenzji barra l-Unjoni Ewropea jgħoddu biex wieħed issuq uħud mill-vetturi fit-toroq Maltin iżda mhux oħrajn. Fil-fatt, persuni li ġejjin minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea kellhom jifqu jaħdmu bħala xufiera ta' karozzi bil-white plates minħabba liġijiet stretti, iżda minflok marru jsuqu tal-linja jew coaches għaliex dawn l-istess liġijiet ma japplikawx għalihom. Meta mistoqsi mit-Times of Malta dwar din is-sitwazzjoni, il-Ministru Chris Bonnet għaraf li hemm anomalija tant li qal li l-ebda liġi mi perfetta fil-waqt li ma qalx kif se jkun qed jindirizza għalkemm għaddejjin diskussjonijiet. Sorsi qed jgħidu li l-liġi ġiet applikata għal vetturi tal-white plates iżda mhux għal vetturi tat trasport pubbliku għaliex hemm biża' li din taffettwa negattivament is-sistema tat trasport pubbliku f'pajjiżna. Qabel ix-xufiera setgħu jikkwalifikaw għal white plate tag minnu fih basta jġibu liċenzja Ewropea fi żmien sena. Issa wieħed ma jistax ikollu din it-tag sakemm ma jkollux prova ta' liċenzja Ewropea valida. Il-proċess l-antik tax-xufiera tal-white plate għadu jgħod għal dawk li jsuqu tal-linja jew coach. Da fil-waqt li Malta Public Transport tobbliga lill-applikanti li għandhom mill-inqas 3 snin ta' esperjenza fis-sewqan tal-linja jew vetturi oħra kbar li jridu jgħaddu minn kors teoretiku ta' kompetenza li f'kelma oħra jfisser li l-kors ma jirrikjedix eżaminazzjoni ta' sewqan fit-toroq Maltin. Dawn l-istess xufiera li jaħdmu mal-Malta Public Transport jibbenefikaw minn paga ta' bejn 22,000 euro u 27,000 euro kull sena li teskludi is-sigħat ta' overtime.